Il-ħamis wara nofsinhar il-Prim Ministru Lawrence Gonzi kien mistieden biex jiftaħ uffiċjalment il-bini ġdid ta' kumpanija privata fl-imrieħel. F'diskors li għamel qal li l-gvern tiegħu ħoloq impjieg għal kull min ħareġ mill-università filwaqt li ġab il-finanzi fis-sod. Il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti iffukaw fuq ir-rapport ta' Standard & Poor's, rapport illi irreveda l-isfel is-sahha tal-ekonomija ta' pajjiżna. Bħal Tonio Fenech, Lawrence Gonzi qal li dan ir-riżultat ħażin huwa kollu tort tal-Partit Laburista. Il-ċertifikat ta' Standard & Poor's huwa kategoriku u naħseb nagħmlu żball jekk nippruvaw nimmiżinterpretaw. Pajjiżna ġie downgraded għaliex il-budget m'għaddiex mill-Parlament. Aħna nafu l-kol kemm aħna x'ġara fil-budget l-oppożizzjoni ivvutat kontra. Fl-istess ħin Iżda ftit wara qal li huwa qatt ma stenna li l-oppożizzjoni ta' tivvota fiduċja lill-Gvern. Jien nerġa' nirrepeti, ma kontx qed nippretendi u ma nippretendi qatt li partit fl-oppożizzjoni jagħti vot ta' fiduċja lill-Gvern. Meta l-ġurnalisti rimarkaw li l-Prim Ministru kellu membru tal-grupp parlamentari tiegħu stess li vvota kontra l-budget, Lawrence Gonzi iżda reġa' fetaħ attakk kontra l-Partit Laburista. Ma mhux dak l-argument li qed ngħid, mhux qed niġġudikaw il-Franco De Bono, aħna qed niġġudikaw l-oppożizzjoni. U fl-istess ħin li tefa' tort għal dak li qalet Standard & Poor's fuq il-Partit Laburista, Gonzi kkonferma li din l-Aġenzija fir-rapport tagħha qatt ma semmiet lill-Partit Laburista b'ismu. Iżda għal Lawrence Gonzi dan il-punt mhuwiex importanti. Kemm il-darba fil-prattika jissemma l-Partit Laburista fir-rapport ta' Standard & Poor's. Mela, kemm darba jissemma mhux importanti. Ikkonfrontat bil-fatt li Standard & Poor's iddikjarat il-preokkupazzjoni qawwija tagħha dwar id-dejn ta' pajjiżna, Lawrence Gonzi li jagħmel kwart tad-dejn ta' pajjiżna mill-indipendenza sal-lum qal li id-dejn mhuwiex importanti, l-aqwa li huwa qed jaħdem biex inaqsu. Allura il-fatt li l-pajjiż għandu d-dejn fih innifsu mhuwiex fatt negattiv, huwa fejn mar dak id-dejn, għal xiex mar dak id-dejn u x'qegħdin nagħmlu biex inniżluh. Fl-istess ħin Lawrence Gonzi iġġustifika id-dejn li jagħmel il-Partit Nazzjonalista għaliex fi kliemu dan huwa kollu dejn tajjeb. Jiena li nista' ngħid huwa id-dejn li għamlu gvernijiet differenti nazzjonalisti tista' tarhom fejn marru f'investimenti, kapitali. U wara li nhar il-ħadd f'Għawdex Lawrence Gonzi qal li kull proġett li sar f'din il-gżira għamlu l-Partit Nazzjonalista, il-ħamis saħaq li l-proġetti kollha ta' gvernijiet Laburisti ma kinux tajbin. Mentri proġetti kapitali ta' żmien l-amministrazzjoni Laburista jiddispjaċini ngħid imma ma ssib xejn minnhom. Dwar il-finanzi pubbliċi il-Prim Ministru qal li l-wegħda li kien għamel fl-2008 li jkollu budget bilanċat sal-2010 ma laħaqix u żied li din il-wegħda issa aġġorna għall-2015. Vera illi fil-bidu tal-leġislatura fil-programm elettorali aħna kellna it-target li nġibu il-budget bilanċjat sa sena 2010 jidher li 2010 ma niftakar. Il-miri tagħna kull ma minna sa aġġustajnihom, ċaqlaqnihom għas-sena 2015, il-miri ta' budget bilanċjat qegħdin hemm u huma sostenibbli, jiġifieri huma kredibbli.